Kien fl-1917 li Malta Għawdex raw it-twaqqif tal-ewwel Kumitat tal-Festi Esterni li twaqqaf San George ħall-Qormi. Bħala parti miċ-ċelebrazzjonijiet ta' dan l-anniversarju ferm importanti għad-dilettanti għal din il-parroċċa qed tittella wirja ta' madwar 15 statwa kbira bl-isem tal-artist fil-Karta Pesta Carmelo Mallija Illudi. Din il-wirja żgur tinżel għasel mad-dilettanti kollha tal-armar tal-festi għaliex wieħed jista' jara bajneh statwi tal-Karta Pesta maħduma aktar minn 100 sena ilu mill-artist u l-parruċċan ta' San George Carmelo Mallija. Paolo Sammut, il-Viċi President tal-Kumitat Festi Esterni ta' San George, spjega ma' One News li minn barra biex ifakru ċ-ċentinarju tal-Kumitat qed ifakru wkoll lill-artist li għamel diversi xogħlijiet kapolavur iżda ismu intesa'. Qed niftħu dil-wirja biex infakru wkoll persuna li kien fil-bidu tal-Kumitat tal-Festa, il-Carmelo Mallija statwarju magħruf, però matul iż-żmien qisu ismu ntesa'. Fost l-istatwi li nġibu minn 6 parroċċi differenti minn madwar Malta Għawdex, insibu diversi qaddisi bħal San Ġwan, San Giuseppe, San George Martri, San Ġuda Taddew u oħrajn. Is-Sur Sammut żied jgħid li tikkumplimenta din il-wirja ċelebrazzjoni tal-ċentinarju, insibu wkoll diversi attivitajiet oħra bil-qofol tagħhom jintlaħaq bil-festa ewlenija ta' San George Martri. Nagħmlu diversi attivitajiet biex nikkommemoraw dal-avveniment. Fosthom kull sena naturalment niċċelebraw il-Festa San George, dan huwa l-iskop tagħna, nagħmlu mill-aħjar biex kull sena jkollna festa li tixraq il-San George. Wieħed baqalu ċans jitpaxxa b'dawn l-istatwi sal-ħadd 17 ta' Frar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.